Għawdex jixraqlu ħafna aħjar. U gvern immexxi minni, immexxi minn kap tal-oppożizzjoni Awċi, żgur li ser jagħmel il-Għawdex priorità għaliex il-kredibilità qiegħda wkoll f'kap mexxej żagħżugħ ukoll Awċi. L-ambjent irridu nibżgħu għalih għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-ambjent irid jimxi id fit ma' żvilupp sostenibbli. Sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg meta tlieta filgħodu tkellem fil-Parlament waqt id-dibattitu parlamentari dwar l-estimi tal-budget tal-Ministeru Tawdex u l-Ippjanar. F'diskorsi li matulu Alex Borg tkellem dwar l-Ippjanar u l-ambjent huwa elenka numru ta' wediet li l-Labor għamel dwar Għawdex tul l-aħħar snin u li qatt ma wettaq. Nibdew mill-breakwater ta' Marsalforn, ir-restawr tal-batterija, park naturali ġol Gżira Awċija, il-famuża weda li Għawdex tkun climate neutral. Il-famuż villaġġ tal-Karnival. Mbagħad in-naħa l-oħra jridu jilagħbuha tal-Paladini għad-delizzji ta' pajjiżna. Parkeġġ multi-level ġew Marsalforn, l-aħħar li mort. Ma nafsu l-arwiet rajt jiena. Il-famużi 430 sodda ġdida fl-isptar ta' Għawdex. Tkabbir reali tal-Emkast u iktar korsijiet ġol Emkast. L-estensjoni tal-kampus universitarju ġo Għawdex. Dawn kollha wediet illi, mhux ninsemmuhom aħna, illi kienu fil-programm elettorali tal-Partit Laburista għall-elezzjoni ġenerali l-għaddiet. Inħeġġeġ il-kulħadd imur mawra Għawdex u jara dawn l-ambizzjonijiet, dawn il-proġetti tant sbieħ għax immaterjalizzaw. Fil-waqt li l-qab sodisfazzjon l-aħbar li sa fl-aħħar il-Gvern firma ftehim biex jixtri proprjetà li se tinbidel f'qorti ġdida l-kap tal-Partit Nazzjonalista saq li din il-weda ilha 13-il sena tiġi miksura u appella wkoll għal trasparenza f'dan il-proġett. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar is-sitwazzjoni f'Għawdex illum u l-livell tal-għajxin tal-Awċin waqt li spjega kif Għawdex tilef il-kalma u l-kwalità tal-ħajja li kellu bit-traffiku lejn ir-Rabat sar insapportabbli bil-problemi tal-konnettività għadhom hemm u b'vapur tat-tieni klassi li għadu teddida l-aċċessibilità tal-anzjani u bisptar ġdid li ġie mwiegħed 3 darbiet imma li għadu fuq il-karta. Alex Borg insista li b'mod immedjat Għawdex jeħtieġ infrastruttura ġdida fit-toroq partikolarment mit-triq tal-imġar, viżjoni għall-SMEs, pjan għall-immaniġġjar ta' traffiku fil-Belt Victoria, sptar ġdid u bi pjan ħidma fl-ITS u fil-kampus tal-Università b'korsijiet sostenibbli. Fil-waqt li saħaq il-Gvern ġdid Nazzjonalista jsaħħaħ il-konnettività bejn iż-żewġ l-Gżejjer. Partit Nazzjonalista fil-Gvern jinvesti f'4 vapuri ġodda u vapur ieħor għal merkanzija minn Għawdex għal Freeport. U dan ngħiduh għax għandna l-kredibilità, mhux biex inwiet arja, tinsewx. Gvern Nazzjonalista għamel l-ikbar investiment fil-konnettività bejn Malta u Għawdex fi 3 vapuri totalment ġodda għal Gżira Awċija illi għadna nagħmlu użu minnhom sal-lum. Meta tkellem dwar l-ippjanar u l-ambjent, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-ambjent rridu nibżgħu għalih u naraw li jimxi jitfit ma' żvilupp sostenibbli. Meta nitkellmu fuq pjanar, irridu niftakru illi fuq spallejn għandna responsabilità ta' kif ħanħallu Malta u Għawdex aħjar l-tfal u l-tfal ta' tfal tagħna. Francesco Catania, għall-News.